Is-saga tal-bastiment Alan Kurdi tasal fit-tmiema. Dan hekk kif il-Gvern Malti kellu jċedi għal pressjoni li sarritlu u aċċetta li l-bastiment jidħol Malta. L-immigranti se jitqasmu bejn Franza, il-Ġermanja, l-Portugal u l-Lussemburgu. It-trasferiment sar f'nofs ta' baħar għal ħabta tal-erba ta' war nofsinhar tas-Sibt, fejn l-immigranti minn fuq l-Alan Kurdi kienu trasferiti għal fuq Petrol Boat. Minn hemm huma ddaħlu Malta madwar satejn wara minħabba li kien hemm baħar qawwi. Kien għal-ħabta tas-sitta tas-Sibt filgħaxija meta l-Petrol Boat madwar 60 immigrant abbord daħlet Hayworth. Minn hemm huma ddaħlu Malta fejn qatt mhux magħruf kemm se jdumu hawn qabel jiġu trasferiti lejn l-erba' pajjiżi li aċċettaw li jdaħluhom ġewwa pajjiżhom. L-immigranti kienu ilhom f'nofs ta' baħar għal aktar minn ġimgħa. Matul din il-ġimgħa kienu evakwati lejn Malta żewġ immigranti nisa minn fuq dan il-bastiment wara li kellhom bżonn assistenza medika. Dan il-każ isegwi dak ta' ftit ġimgħat ilu meta l-Gvern Malti kien għażel li jdaħħal Malta grupp ieħor ta' immigranti li kienu abbord l-El Blue One.